Il-Parlament m'għandux jibqa' jinjora l-investigazzjonijiet tal-Ombudsman. L-Ebda wieħed mill-każi riferuti għall-attenzjoni tal-iSpeaker tal-Kamra tad-Deputati ma ġew ikkunsidrati b'mod attiv mill-Kamra. Dan joħroġ mid-daħla tal-aħħar edizzjoni tal-każijiet fil-qosor ippubblikati mill-Ombudsman. L-Ombudsman insista li wieħed jista' jasal għal konklużjoni li din il-proċedura statutorja fl-att dwar l-Ombudsman maħsuba biex tassigura li nagħta rimedju kontra inġustizzji li ċittadini li ntlaqtu ħażin mhijiex qed tkun effettiva għalhekk jeħtieġ li tiġi rimedjata. L-Ombudsman qal ukoll dan tħassib tqajjem anke mill-Kummissjoni Venezja fl-opinjoni tagħha dwar it-tibdil kostituzzjonali dwar is-separazzjoni tal-poteri u l-indipendenza tal-ġudikatura u l-infurzar tal-liġi. Fil-pubblikazzjoni ta' 116 paġna hemm diversi punti ta' investigazzjoni li wettaq l-Ombudsman parlamentari fosthom il-proċess ta' għażla tal-uffiċjali tal-Armata li kien wieħed difettuż. L-Ombudsman tenna l-konklużjonijiet tiegħu li diversi applikanti sofrew inġustizzja għax wara li ġew trattati ħażin waqt proċess tal-għażla f'Awwissu 2013 meta ma ġewx promossi għal grad ta' logotenent kurunell. Kien hemm każijiet oħra fejn saru kummenti u l-menti fosthom minn membri tal-Korp tal-Pulizija, persuni li jaħdmu maċ-ċivil, drittijiet li wieħed jistenna li kellu jieħu mill-Star Mater Day u l-jett tal-uffiċjali fis-servizz ċivili li jiġu informati u dmir tagħhom li jżommu ruhom informati. Każijiet oħra jinkludu każ ta' pazjent li sofri minn kanċer imċaħħad mill-benefiċċju tal-Mart, dewmien fil-ħruġ ta' ċertifikat tal-mewt għal ansjetà u jkompli jżid mas-soba tal-ġenituri tilfu l-binhom u kits ipprovduti mill-isptar mhux kompatibbli ma' pompi ordnati minn sptar fir-Renju Unit.